Il-kap tal-Partit Nazzjonalista li kien mifni b'inċertezzi kbar dwar il-mina bejn Malta u Għawdex issa qed jgħid li l-Partit Nazzjonalista dejjem kien favurija. Dan għalkemm il-verità ma tistax tkun iżjed il-bogħod minn dawn id-dikjarazzjonijiet. Fost l-oħrajn Bernard Gregg spiċċa qal li l-mina bejn Malta u Għawdex kienet xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista dejjem ried b'mod ċar. Il-permanent link kien xi ħaġa li l-Partit Nazzjonalista kien deċiż dwaru, kien xi ħaġa li rrid b'mod ċar. Iżda l-Partit Nazzjonalista baqa' qatt ma għamel il-pożizzjoni tiegħu ċara dwar dan il-proġett. Fil-fatt, filmat li jmur lura għal Diċembru li għadda juri kif waqt programm fuq One, id-deputat nazzjonalista Chris Said baqa' ma kkommettix ruħu dwar jekk il-partit hux favur jew kontra l-mina. Il-Partit Nazzjonalista qiegħda huwa favur il-konċett tal-mina wara li jsiru l-istudji kollha u jirriżulta li hija fattibbli. Kif nista' ngħidlek illum li nafx ħajkunu l-istudji? Fil-waqt il-proġett bħalissa jinsab fi stadju ta' sejħa l-offerti u diġà bdew jintlaqgħu l-offerti, Bernard Gregg qal li l-Gvern għadu m'għamel xejn dwar dan il-proġett. Bħal donnu qisu tfixkel l-oppożizzjoni mal-Gvern, Gregg spiċċa jagħti tan-naħa tiegħu lil ħadd ieħor. Gvern dam jaħsibha u dam anke jħawwad il-pjanijiet u jgħid li għandu pjan u jgħid li qed jikkonsulta u jgħid li għandu d-diżinji lesti l-istudji lesti. Imbagħad wara li kritika lill-Gvern reġa' beda jtenni li l-Partit Nazzjonalista għadu jrid li jsir referendum dwar il-mina bejn Malta u Għawdex. Irridu nassiguraw illi jkollna referendum illi anke l-Għawdxin ikun jistgħu jiddeċiedu huma jekk tassew iridu jew le.